Hekk kif Malta qed tiżdied il-problema tal-immaniġġjar tal-iskart jidher li l-pjan li għandu l-Gvern għal dan il-qasam mhux mistenni jimmaterjalizza qabel 5 snin oħra l-2023. Il-Gazzetta Malta Today rapportat li l-Gvern se jkompli għaddej bil-pjanijiet tiegħu biex fl-Allies fil-Matap jibni impjant li permezz tiegħu jaħraq l-iskart u mid-duħħan jieħu l-enerġija. Imma jirriżulta li dan l-impjant mhux mistenni jibda jopera qabel l-2023, jiġifieri tkun laħqet ġiet elezzjoni ġenerali u għaddiet. Pajjiżna qed jiffaċċja problema kbira tal-iskart hekk kif kull ma jmur qed ikompli jonqos l-ispazju ta' fejn nistgħu narmu l-iskart, partikolarment l-iskart li ma jistax ikun irriċiklat. Dan apparti problemi oħra marbuta mal-mod kif qed jiġi trattat l-iskart li jmur għar-riċiklaġġ. Il-misbla tal-Allies hija engineered landfill, jiġifieri timtela b'mod sostenibbli biex ma jkunx hemm ħsara għall-ambjent. Imma hekk kif l-ispazju fiha qed jonqos, il-Gvern mhux qed jindirizza l-problema b'mod effettiv. Fil-fatt l-impjant tal-Allies mhux mistenni jibda jopera qabel 5 snin oħra minn tal-inqas, apparti l-possibilità li l-proġett jittardja kif ġara proġetti oħra. Skont il-Malta Today, il-Gvern se jkun qed jibni l-impjant biftehim mal-privat f'public-private partnership.